Il-Parlament Ewropew approva il-kulleġġ tal-Kummissarji Ewropej għal 5 snin li ġejjin. Dan vot waqt seduta plenarja l-erba' fil-Parlament Ewropew fi Strasburgu. F'din is-seduta 370 ivvutaw favur, 282 ivvutaw kontra u 36 astjenew. Fost dawn il-membri ġodda tal-Kummissjoni Ewropea li se jibdew it-terminu tagħhom mill-ewwel ta' Diċembru li ġej hemm in-nominat Malti Glenn Mikallef. In-nominat Malti se jkollu r-rwol ta' Kummissarju Ewropew responsabbli miż-żgħażagħ, il-ġustizzja bil-ġenerazzjonijiet, l-isport u l-kultura. Mikallef ta' 35 sena huwa li sar membru ta' dan il-kulleġġ tal-Kummissarji Ewropej li huwa wkoll it-tieni terminu ta' Ursula von der Leyen bħala il-President tal-Kummissjoni Ewropea. Sanittant f'kitba fuq il-midja soċjali, il-Prim Ministru Robert Abela awgura Glenn Mikallef li issa ġie elett fil-kariga ta' Kummissarju Ewropew. Dr. Abela saħaq li l-Gvern Malti iħares il-qudiem sabiex ikompli jikkollabora mal-Kummissjoni Ewropea l-ġdida immexxija minn Ursula von der Leyen bilan li taħdem favur l-interessi taċ-ċittadini. Flimkien ma' Glenn Mikallef hemm ukoll Kaja Kallas li ġiet magħżula l-mexxija Ewropej f'Ġunju li għadda biex tkun ir-rappreżentant għoli għall-affarijiet barranin u l-politika ta' sigurtà. Mill-ewwel ta' Diċembru wkoll jibda it-terminu ta' Antonio Costa bħala President tal-Kunsill Ewropew. Costa il-ġimgħa l-oħra kien f'pajjiżna fejn fost oħrajn kellu laqgħa mal-Prim Ministru Robert Abela.